Rapport ieħor internazzjonali jikkonferma mill-ġdid li l-Gvern Soċjalista Malti mhux qed jiġġieled il-ħasil tal-flus. Skont tabella inkluża fl-EU Justice Scoreboard, in-nuqqas stabbiltà tal-Gvern sabiex jindirizza l-problema tal-ħasil tal-flus marret mill-ħażin għall-agħar bejn l-2016 u l-2017. Għalkemm ftit tal-jiem ilu l-Gvern kien ħareġ jiftaħar li lum il-ġurnata aktar nies qed jemmnu li s-sistema ġudizzjarja ta' pajjiżna hija aktar indipendenti milli kienet fil-passat, din it-tabella tgiddeb dak li qed tgħid il-Magna ta' Kastilja għax fil-fatt turi mod ieħor. Fil-ġlieda kontra l-korruzzjoni, l-effettività tal-ġlieda kontra ħasil tal-flus hija kruċjali għall-integrità u l-istabbiltà tas-settur finanzjarju kif ukoll kompetizzjoni ġusta fis-suq. Bħalma ntqal mill-Fond Monetarju Internazzjonali, il-ħasil tal-flus jista' jaffettwa l-investiment barrani kif ukoll ikollu konsegwenzi negattivi fuq il-prestazzjoni makroekonomika tal-pajjiż. Dan kollu jista' jirriżulta f'telf tal-benesseri u tnaqqis fir-riżorsi li jiġu minn attivitajiet ekonomiċi aktar produttivi. Id-direttiva tal-ħasil tal-flus teżiġi li l-Istati membri iżommu statistika dwar l-effettività tas-sistemi tagħhom għal ġlieda kontra ħasil tal-flus kif ukoll il-finanzjament terroristiku.